nixtieq nkunu ommijiet spiritwali għal kull min jiġi hawn. Hekk irrispondiet il-Madre Ġenerali tas-Sorijiet Orsolini, Magdalene Kawki, għad-domanda għaliex waqfu komunità ta' Sorijiet ibbażata fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Ma TVM News qalet li bħal kull kongregazzjoni qegħdin jiċkienu fin-numru u qatt għandhom ħidma importanti x'jaqdu ma' tfal, iżda bħala reliġjużi iħossu li għandhom missjoni x'jaqdu ma' kull min għandu bżonn fil-ħajja. F'dan l-isfond, Sister Magdalene Kawki qalet li f'ta' Pinu jistgħu jaqdu l-irwol ta' ommijiet spiritwali. Din il-komunità ġdida hija ffurmata minn 4 Sorijiet Orsolini u qed jitlesta post mas-santwarju stess biex iservi bħala residenza tagħhom. Aħna nagħmlu animazzjoni spiritwali fis-santwarju kemm bl-akkoljenza tagħna ma' kull min jiġi hawnhekk, kemm fis-sem tagħna fil-liturġija, fil-qari, fil-kant, dak kollu li nistgħu nagħmlu. Ir-rettur tas-Santwarju Monsignur Carmelo Refalos qal li l-preżenza tas-Sorijiet qed tinħass u tagħmel differenza li torbot mal-kelma ejja li l-Madonna qalet lil Carmine Grima bistedina biex dan il-post ikun bieb miftuħ u jiftaħ il-qlub għall-Madonna bħala mezz biex twassal lin-nies għand Ġesu. Jien nara sfida kbira li dan il-post kull min jiġi jsib min jisimgħu fejn jista' jiftaħ qalbu mingħajr ma jaqta' qalbu. Għaliex l-isfidi ta' żmienna mhumiex żgħar imma daqstant ieħor ir-risposta li tista' toħroġ minn din il-Knisja, minn din l-esperjenza għall pellegrini li jiġu, tista' tkun waħda li tfejjaq u tibni. F'dawn il-jiem, is-Santwarju ta' Pinu qed ifakkar il-100 sena mill-mewt ta' Franġisk Portelli li kien irċieva s-sejħa tal-Madonna biex ikun devot tal-pjaga moħbija fuq l-ispalla ta' Redentur. Monsignur Refalos qal li minn dak li jara kuljum fis-Santwarju jiġu ħafna nies li qegħdin iġorru pjaga moħbija u jfittxu risposta li tinsab fil-lingwaġġ ta' min jixtieq jilqek, ifejqek, jakkumpanjak u jimmotivak. U għalhekk li r-rettur qal li llum il-ġurnata il-lingwaġġ ta' skiet qadi u smigħ mis-saċerdoti reliġjużi u lajċi li għatu servizz f'ta' Pinu jiswa mitlu deb.